Fl-aħħar sigħat ġiet irreġistrata mewta oħra kaġun tal-COVID-19 bit-total tal-vittmi f'pajjiżna tela għal 417. L-aħħar vittma kienet mara ta' 95 sena illi mietet fl-isptar Mater Dei. Bejn il-ħamis u l-ġimgħa kellna 12 każ ġdid ta' COVID-19 fil-waqt li rkupraw 19 persuna. Il-każijiet attivi niżlu għal 252. Fil-Buletin Mediku tal-ġimgħa l-Professur Charmaine Gauci qalet li bħalissa f'pajjiżna 22 każ tal-varjant Brażiljan fil-waqt li 5 każijiet tal-varjant Afrikan. Hija qalet li s'issa f'Malta m'għandniex każ tal-varjant Indjan. Charmaine Gauci qalet li hemm 4 persuni li jinsabu fl-ITU minħabba l-COVID fil-waqt li 6 persuni jinsabu fl-ITU tal-Isptar Mater Dei. Fis-swali oħra f'Mater Dei hemm 10 persuni, f'Boffa hemm 28 pazjent tal-COVID-19 u f'Għawdex bħalissa hemm 17 il-każ attiv. Net News intant saqsa jekk kienx hemm persuni li ħadu l-vaċċin tal-COVID-19 u daħlu l-isptar minħabba s-sintomi li kienu qed isofru. L-iktar li inti jkollok dan id-deni u mbagħad persuna jgħaddilu normali u m'għandniex informazzjoni li hemm nies li daħlu l-isptar minħabba side effects tal-vaccine bid-deni. Meta saqsejna dwar kemm jista' jdum l-effett tal-vaċċin hija qaltilna li għadhom għaddejjin l-istudji fuq dan l-aspett u jekk hemmx bżonn li wieħed jibda jingħata l-booster. Sa issa milli nafu li hija għall-inqas hemm 6 xhur bħala protezzjoni, però jista' jkun li tkun iktar. U allura aħna wkoll naraw x'ikun qegħdin joħorġu minn dawn l-istudji ta' kemm iddum l-immunità li sejrin tajjeb ħafna u anke allura jkun hemm l-indikazzjonijiet li meta ikun l-aħjar indikat li meta ikun hemm l-immunity li tibda tonqos biex kif inhu qed jiġi studjat ukoll ikunx hemm il-bżonn meta allura li jkun hemm it-tielet doża wkoll. Il-Professur Gauci qaltilna li l-iskejjel post-sekondarji se jinżammu magħluqa għajr biss għall-eżamijiet. Intant is-Supritendent tas-Saħħa appellat biex kulħadd jibqa' jżomm għal miżuri ta' mitigazzjoni li hemm fis-seħħ bħalissa u qalet li kienu dawn il-miżuri flimkien mal-vaċċin li qed jgħinu biex pajjiżna inaqqas il-każijiet ta' infezzjoni.